Chris Cardona għandu jiġi investigat minnu fiħa xi riżenja waħedha ma jissolvi xejn. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija wara li l-Prim Ministru Robert Abela qal li talab lil Chris Cardona biex jirriżenja minn deputat mexxej tal-partit. Abela ħabbar dan meta mistoqsi mill-Malta Today fejn spjega li komunika ma' Cardona fis-sigħat li għaddew. Minnaħa l-oħra skont Abela, Chris Cardona mistenni jippreżenta riżenja tiegħu fil-ħin li ġej. Dwar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li Cardona messu ilu li telaq u li Robert Abela messu ilu li keċċieħ. Pożizzjoni li kienet espressa minn Adrien Delija anke fil-Parlament, iżda dwar dan il-Prim Ministru baqa' totalment fil-muta. Illum ftit sigħat ilu il-Prim Ministru ħabrilna illi id-deputat mexxej tiegħu ħajitfa' ir-reżenja tiegħu. U ssir stqarrija ministerjali biex jgħidilna x'kien il-patt illi jagħmel ma' Chris Cardona biex dan Grazzi. Ovvjament, m'hemm nebda sqarrija. It-taqlib fil-Partit Laburista għaddej fi żmien meta l-partit suppost ingħaqad wara l-ħatra ta' Abela 5 xhur ilu u meta l-Labor qed jiġbor il-flus mingħand il-partitarji tiegħu. Iżda sissa ma kien hemm l-ebda forma ta' reazzjoni minn Chris Cardona. Tema li kienet diskussa wkoll fl-laqgħa urġenti li sejjaħ Adrien Delija għall-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali. L-istess kif kienu diskussi l-aħħar żviluppi dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u l-akkużi li l-eks kummissarju illikja informazzjoni lil qattila. Iżda dwar dan, il-Ministru Bajrin Kamilleri ma rid iwieġeb l-ebda mis-serje ta' mistoqsijiet fil-Parlament min-naħa tal-Oppożizzjoni. Barra minn hekk qal li lanqas biss jinteressaħ dwar il-passat tal-eks kummissarju tal-Pulizija minkejja li hu stess u l-Prim Ministru tawh kuntratt ta' konsulenza. Tista' tikkritikani kemm trid għax iddeċidejna illi nagħtu dak il-kuntratt, ma jinteressani xejn x'għamel jew x'm'għamilx is-Sur Kudajjar. Minnaħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista talab li l-Parlament jaġġorna u jiddiskuti b'urġenza l-aħħar żviluppi wara li Lawrence Kudajjar tpoġġa taħt investigazzjoni kriminali, talba li sabet l-oġġezzjoni min-naħa tal-Gvern. Fir-ruling tiegħu l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia ma laqax it-talba tal-kap tal-Partit Nazzjonalista.